Malta u zbuhija li taf toffri għal darboħra ġibdu għajnejn sit internazjonali li deskrivew li l-pajizna pala wahda mid destinazzjonijiet id-dejali biex s-sifar u t-għatta vaganza fija fl-2024. Din id-darba kien imiss li sit Amerikan Bloomberg li fartiklu li publika fl ewwel ta' s-sena l-ġdida bit-titlu Where to Go in 2024 id-dedika sezzjoni apposta fuq Malta. Malta saħan sitram li ma' pajizi u stati ferma gbar minna u li ġejjini minn kull kontinent fid fil-dinja, fos l is il-Busan fil-Korea t-isfel, Boston, Las Vegas, Montecito u Espin fil stati Uniti, l-Argentina, Hong Kong, Halifax fil-Kanada, Bergen fil norveġja Quito fil-Ekwador, Transylvania fil romanija San Sebastian fil-Spanja, Belfast fil Unit, Lima fil-Peru, il-Marok u l-gżira meravljuza ta' Palaw. Is-sit Amerikan għal kif ħares lejn l-2024 pala is-sena li fija mistenni jintlaħak l-akbar rekord tal-Livja jivvjaġġar. danek kif kollox jindika li se jħallu il-biża tal-pandemija u r-restrizzjonijiet li ġabet magħha l-isfidi ekonomiċi u l-kunflitti ġeopolitiċi. Fil-fat l-Assoċjazzjoni Internazzjonali ta' Trasport Blajru qed tikkalkula li matul din is-sena 4.7 biljun persuna se jitilgħu fuq l-ajruplan u se jiġġeneraw mad-964 biljun dollaru fuq biljetti tal-ajru biss kienaw li Bloomberg irrakkomanda li l-dawn il vjaġġaturi biex fl-2024 jaslu li l-Malta għal-vaganza. Is-sit semma li f-pajizna u għet jistajara bajneħ il-postijiet fejn inġibdu l-films Gladiator u Troy u Serja Game of Thrones u anke fl-istessin jitpaxa bil-ġmil ta' storja li għaddit minna Malta tul iż-żminijiet u jgawd il-bahar li dawar il gżegħar Maltin fuq livell ta' arti Bloomberg semma l-Ispazju Internazzjonali tal-Arti Kontemporanja ta' Malta tal-Mikas u deskrifih pala l-aktar mużew sinifikanti fl europa Dan il-proġett se ta' jisir b'investiment mil-gvern ta' 13 miljon euro u se joffri spazja għal esibizjonijiet u installazzjonijiet artistiċi kontemporani kemm Maltin kif ukoll barranin u ġinutatu ta' ukoll kif dan joffri ukoll xenarju tal-port ta' Marsamxet. Ma' naqas li referenza ukoll għal-fat li matur din is-sena bejn Marzu u meju pajizna se organizza l-Malta Biennale.art bit-tema baħarabjat imsaġar ta' zebbuċ. Bloomberg irrakomanda u koll il-vjagġaturi biex iżur l-pajizna fottubru notte bjanka me tal u siti storiċi ikun miftuħa bxejn għal-kulħat. Dal-artiklu fejn fih mid b'mod pożittiv Malta fuq livell turistiku jikkumplimenta oħrajn bħal Forbes, The Garden, Google u CNN.